Irreġistrata żieda fil-passiġġieri li waslu f'pajjiżna f'Ġunju ta' din is-sena, dan meta mqabbel ma' Ġunju tas-sena li għaddiet. F'Ġunju ta' din is-sena n-numru ta' passiġġieri laħħaq il-187,617, żieda ta' 4.5% meta mqabbel ma' Ġunju tas-sena li għaddiet. It-turisti minn stati membri tal-Unjoni Ewropea żdiedu b'7.9% għal 158,271 passiġġier. In-numru tal-jieli li qattaw f'pajjiżna t-turisti żdied b'0.4% meta mqabbel ma' Ġunju tas-sena li għaddiet biex bekk laħħaq il-1,400,000 lejl. In-nefqa tat-turisti kienet laħħaq il-165,200,000 euro. Dan ifisser żieda ta' 2.8% meta mqabbla ma' Ġunju tas-sena li għaddiet. In-numru ta' turisti li żaru Malta minn Jannar sa Ġunju tela għal 763,458. Dan ifisser żieda ta' 5.3% meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2014 li diġà kienet waħda rekord.